كل إيما وشاندرو سلطان السماء والأرض قد بام أتاني سمو كلمنا له في سكيت كلماتي تكون الدار كتشيد لامين فلسم tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Llum sejrin nagħmlu t-tifkira tal-Bijata Marija Addiodata Pisani li kienet reliġjuża. Marija Teresa Pisani twildet ġewwa Napli fid-29 ta' Diċembru 1806. Trabbit minn missiera li studjat f'kulleġġ tal-bniet u ġiet Malta flimkien ma' omma li kien joqogħdu ir-Rabat ta' Malta fis-16 ta' Lulju 1828. Daħlet fil-monasteru tal-Benedittini ta' San Pietru l-Mdina u tawa l-isem ta' Marija Addiodata. Fit-8 ta' Marzu tal-1830 għamlet il-professjoni reliġjuża solenni u fl-1851 inħatret bħala badessa u mexxiet il-monasteru biqdusija kbira. Għenet ħafna lil-foqra kemm setet, għaddit ħajja ta' talb u ta' sakrifiċċju u kienet tħabbrek ħafna għal perfezzjoni tagħha personali u anke tal-oħrajn. Mietet fil-25 ta' Frar 1855 u ġiet iddikjarata bħala beata mill-Papa Giovanni Paolo II fid-9 ta' Mejju tal-2001. Għalhekk ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbin u taħfrilhom mulej ħnina. Inti r-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħnina. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejta Tarċisja Sammut. O Alla Sultan tas-sema u tal-art, għati lilna li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Bijata Marija Addiodata il-grazzja li niżżiraw u nrawmu u naqtaw fjuri tal-virtijiet sbieħ insara biex nofruhomlok bħala rigal sakemm naslu biex nitlu fil-ġnien ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Tgergrux kontra xulxin ħuti biex ma tkunux iġġudikati. Araw li mħallef qiegħed hawn quddiem il-bieb. Bħala eżempju ta' tbatija u s-sabar ħuti ħudu l-profeti li tkellmu f'isem il-mulej. Dawk li żammew sħiħ sal-aħħar. Araw, aħna nqisuhom bħala ħinja. Smajtu bis-sabar ta' Ġob u tafu kif blajnuna tal-mulej u għalaq jiem ħajtu għax il-mulej jaf jader u hu ħanin bil-bosta. Imma fuq kollox ħuti la taħilfux u la bis-sema u la bl-art u tieħdu ebda ġurament ieħor iżda ħallu l-iva tagħkom tkun iva u l-le tagħkom ikun le biex hekk ma tkunux ikkundannati. Il-kelma tal-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu,
بيرك روح تيجي المولاي ولا تنسيش الجيد كله اللي يعمل ميك. حنين وتويب المولاي واللي يحفر ذنوبيتك كلها يفيع المارتيك كله يفضل لحيتك من القبر يحضنك بالطيبة والحنينة. حنين وتويب المولاي حنين وتويب المولاي يدوم ما يعدب وكله مدرية ما يقعدش يتلوم معنا وانقص ينكرلا على ديم. حنين وتويب المولاي دقس كمون مسموية الفوق من الارض اك كبيرة تيوبيتو ما مين يبزا منه. دقس كمون بيت الفانت من البوننت اك بيت منا حتيتنا. حنين وتويب المولاي. هاليلويا هاليلويا هاليلويا. الكلمة تيك الفيريتا قدسنا permezz tal-verità. Alleluia. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn Kafarnaum u mar fart tal-Ludija li hemm il-Ġordan. U n-nies mill-ġrid inġabret madwaru u hu kif kienet id-drawwa tiegħu reġa' qabad jgħallimhom. Resqu xi Fariżej lejh u biex iġarbuh lil Ġesu staqsewh jekk raġel jistax jitlaq lil martu. U weġibhom u qal: x'ordnalkom Mosè? Qalulu: Mosè ta' il-permess li wieħed jagħmel il-kitba tad-divorzju u jibata. Imbagħad weġibhom Ġesu: minħabba l-ebbusija ta' qalbkom kitbilkom dan l-ordni. Iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla għamilhom raġel u mara. Għalhekk mela r-raġel iħalli l-missieru lill-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li għaqqad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. X'indaħlu id-dar id-dixxipli reġgħu staqsew fuq dan. U Ġesu qalilhom: min jitlaq lil martu u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda. U jekk mara titlaq lil żewġa u tiżżewweġ ieħor tkun ħatja ta' adulterju. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Eżis fi żmien Ġesu kien hemm diskussjoni fost ir-ragbin Lut, jiġifieri dawk li kienu jgħallmu fuq liema kriterju seta' raġel miżżewweġ jibgħat lil martu. U kien hemm min kien jgħid li tista' tagħmel dan fuq kwalunkwe raġuni. Filwaqt li oħrajn kienu jżommu li tista' tagħmel dan biss f'każ ta' adulterju. Iżda Ġesu juri li d-divorzju ma kienx mill-bidu. Għaliex? Għax il-pjan Alla kien li raġel jiżżewweġ mara u jibqa' magħha. Eżis iż-żwieġ huwa xi ħaġa tant sabiħa, imma daqshekk ieħor jista' jsir martirju jekk xi ħadd minn dawk l-involuti jinsa lil mara jew li r-raġel tiegħu hija parti minnu. U allura kemm persuni qegħdin ibatu fi żwieġ tagħhom. U allura importanti ħafna l-ewwel nett aħna bħala insara m'għandniex dritt li niġġudikaw lil ħadd. Id-dritt tagħna taf x'inhu biss li nitolbu għalihom. Għax dak ikollhom bżonn it-talb. Għax bit-talb kapaċi jindunaw forsi l-iżbal tagħhom u jirranġaw ma' Alla.
U allura x'nitolbuh lil Mulej dalodu? Nitolbuk o Ġesu biex il-preżenza tiegħek tkun ta' qawwa fil-familji tagħna. U din nitolbu ilu kull filgħodu biex il-familja tagħna ikun hemm il-preżenza t'Alla. Għax jekk ikun hemm il-preżenza t'Alla, hemm ukoll il-barka t'Alla. Bil-wieqfa. Miġburin flimkien f'xirka waħda ta' imħabba, waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qed jagħmel magħna, nitolbu ħinebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Għalhekk ngħidu, Mulej, għati mħabba ħajja lill-poplu tiegħek. Mulej, għati mħabba ħajja lill-poplu tiegħek. Sabiex il-Knisja tkun fid-dinja il-ġema ta' dawk li jħobbu dejjem aktar lil xulxin, nitolbu. Sabiex dawk li għandhom id-dmir li jiġġudikaw lill-oħrajn skont il-liġijiet tal-pajjiż iwettqu l-ħidma tagħhom b'ħafna ħniena u modrija, nitolbu. Sabiex l-irġiel u n-nisa separati iduqu fl-imħabba ta' dawk ta' madwarhom it-tiba tal-Mulej, nitolbu. Sabiex din l-Ewkaristija tnaddaf lil qalbna minn kull ġibda ħażina u ta' minna nixbħu dejjem aktar lil Kristu fl-imħabba, nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla, f'ibnek Ġesu Kristu inti għamilt magħna l-bnedmin pad ġdid li jibqa' dejjem. Mexxi l-passi tagħna fit-triq tal-imħabba perfetta u għamel li l-għaqda ta' bejnietna fuq din l-art iddewwaqna l-għaqda sħiħa li qed ikollna għal dejjem miegħek fis-sema, inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' din l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna, li uniedma qoddimek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni Mulej meħżuniti, bidnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw Mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sakrifiċċju li issa sejrin nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżgħu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mis-Sir Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna.
li dejjem kullum kien raddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu l-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battunna bħala Salvaturu feddej mamul bniedem l-Ispiritu Santu u imwielet Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu feteħ dej fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel bil-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, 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 muli Alla tal-eżerċti. Smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xems anżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'daw l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddeshom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem bid-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna namlu dam tifkira tal-passjoni li bijebnek f'dina u tal-qaw minn jitluħ glorjas tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tinimiġja tiegħu braddi l-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lej l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispiritu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u roħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik.
ilqa bit-talb ix-xewqat ta' dil familja li inti rid tinġabar madwarek. Qadir missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin wal-qaddija tiegħek Tarċisja Sammut għal daw koll li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insir nixbuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih inti tfawr id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna. Missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min waħad jagħlina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, nħobbok, Signor Alla. Għamil mulej li l-iklu xorb li ħadna ikun jiswinna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament wara tqarbin. Mulejja nemmen fik kollok verità, mulejja nitma' fik kollok ħniena, mulejja nħobbok fuq kollox kollok imħabba, mulejja nindem għax offendejtek kollok tieba, mulejja nqaddes ruħi bis-sagramenti tiegħek kollok dusija. Nitolbu wkoll tista' kollox
biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li tagħha irċevejna r-ran fil-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Infaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nula li zibaħanja bil-ferħ taqlub safi, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.